On air now. Andrew Adsopardi. On 103. Malta's Heart. Nelqakom għal dibattitu politiku mi għandi l-Onorevoli Dr. Jonathan Attart, l-Onorevoli Dr. Jason Azzopardi, fil-fatti t-nej li huma joħorġu fuq il-raba distrett, tajjeb li nsemmuha, għaliex naturalment ikunu qed jaħdmu ħafna fid-distretti tagħhom, fil-każ ta' Dr. Azzopardi joħroġ ukoll fuq disa' distrett, fil-każ ta' Dr. Attart ser joħroġ ukoll fuq il-tnax, u x'hekk, it-tnax. Tax tal-mosta najbrin tan il-melliħa. Il-melliħa, that's right, 12 qabel għawlix. All right, għanna għandek xtivja ġemela l-għolem. Mish fatli. Mish fatli. Jirna xinna u Ekku. Mela, tal-co-options, darset in-nis. Ma dej ekx li lek? Ma dej għanix. Isak predilett, inti sak il-the choice, ma tafx il-mażul tal-primi għedin xaħam, sahem, il-mażul. Ma jnib dew minem, il-co-option mish realtà tal-lum biss, il-co-option hija. Possibilità li teżistu fil-liġi Maltija intużat għandna kellna Prim Ministri kabijiet tal-Oppożizzjoni li daħlu bil-co-option, żviluppat din is-sitwazzjoni u inkejtuhom intkom ukoll ta' meta kienu tal-Oppożizzjoni. Għattu għax minn iġi se jċedi, ħadd mu se jċedi, ġifieri kontu qbadtu magħhom li għax se jkunu co-opted. Ġifieri ngħid li intkom għad. Però miż-żewġ partit ikellhom sistema ta' technical iktar teknokratika. Ġifieri jiena. Le ma ma ninsewx il-fatt li s-sistema elettorali ta' pajjiżna hemm il-by election l-ewwel. Issa jekk il-by election, il-proċess tal-by election jiġi eżawrit. U mbagħad titmur għall-co-option. Jiġifieri kif qed titkellem inti element teknokratiku jeżisti fil-proċess elettorali tagħna, imma mbagħad titoħloq sitwazzjoni l-possibilità li jkollok fejn il-proċess tal-by election ġie eżawritu dak li jiġri meta jkun hemm il-co-option. Okej. Dr. Azzopardi, għana qalleb għall-ismijiet tagħkom Jason. Mela, Jason, naturalment dal-aħħar smajna bir-riżenja ta' David Take. David Take li kien ikkritika ħafna fuq affarijiet simili ħafna lil Dr. Delija. Lil mill-każ għax wieħed irid jara sa kif se jiżviluppa x'ħareġ mhux qed joħroġ kif se jiddefender u dan kollu. Ma jinkwitax illi jisu għandna di sitwazzjoni fil-qasam fil-dinja tal-politika. Fejn jisu madof ma tista' saraħ moħok fuq ħadd allura? Le naħseb l-oppost anzi David Take wera ġurija kbira u wera xi standards għolja ħafna għandu u l-partit. Jiġifieri meta tqabbel il-każ tiegħu ma pereżi l-iżball amministrattiv tiegħu mhux żball personali, din hija nitkellmu fuq żball amministrattiv da parti tal-kumpanija tiegħu, mhux l-income tax personali tiegħu tajjeb. U ma ninsewx illi għaw eluf kbar ta' kumpaniji inkluż il-TV stations ta' żewġ partiti, m'għandix kantunieri ta' żewġ partiti li huma jippreżentaw l-audited accounts is-snin tajjeb għax jiena d-double standard tdejquni. Però meta tqablu mbagħad ma ta' Rosien Kutajjar, l-oxxenità tal-każ ta' Rosien Kutajjar illi Robert Tabella ddefenda u ħalli hemmhekk, meta taru l-oxxenitajiet illi għaddejjin minnhom deputati oħrajn jew ministri oħrajn tal-Gvern Laburista tara u nsellem il-David Take għall-irġulija tiegħu. He set a very high standard for himself and for the party. He felt that uħass li kienet ikun ta' distraction fil-mod kif il-partit qed iwassal il-messaġġ tiegħu. Nerġa' ngħid, it was not a resigning matter għaliex kien żball amministrattiv, però David l-istandards tiegħu huma kienu għoljin ħafna, very tough on himself. U wera kemm huwa raġel. Ma kien imexxija u l-kumpanija, l-kumpanija kienet tiegħu, ġifieri ma kienx da mhux bil-naf kien xi managing director li jinnaf. Ma kienx hemm evażjoni, ma kienx hemm criminal intent, ma noqgħdux fim niftit kif qal xi ħadd tajjeb. Ma kien hemm ebda evażjoni, tajjeb, ma kien hemm ebda evażjoni, ma kien hemm ebda reatt kriminali, u huwa għamel użu mill-istess skema tal-gvern biex jaġavola lil dawk il-kumpaniji bil dawk il-kumpaniji li minħabba l-COVID kellhom tifferil tat-taxxa. Però bottom line Andrew, David Take issa is history, tajjeb, David Take irriżenja, refa' responsabilità li jgħid li fejn Robert Tabella għadu jiddefendi minn nies bħal Rosien Kutajjar, pereżempju, illi inqabdet f'dak l-iskandlu madornali finanzjarju ta' sensar ma' Jurgen Fenek u għadhom jiddefenduha. Li jgħid li fuq Justin Caruana, pereżempju, illi tat rak reat kriminali ta' Justin Caruana, tagħha u ta' Frank Fabri, permanent secretary li għadhom hemmhekk f'postom, waħda deputat u l-ieħor permanent secretary. Tajjeb, dak illi Justin Caruana u Frank Fabri għamlu jammonta għal reat kriminali u ma deliberatament ħlew il-fondi pubbliċi u kieku f'pajjiż normali il-pulizija kieku pajjiż normali maħniex imma mexxi diġà. Però tal-onorevoli Take għax naħseb għadu teknikament ikni ilhom 10 snin.
li deskrivi bħala sens ta' ġulija, dak kienet sitwazzjoni fej ġurnal lokali żvela s-sitwazzjoni ta' kumpanija ta' David Teig. Mar inti l-kap tiegħu, Bernard Grech ħareġ jiddefendih. Ġurnal ieħor jiżvela li kellu kumpanija oħra u dan x'għamel David Teig? Dan ġabbar VAT m'ant il-klijenti tiegħu u żammhom għalih. Sissa dom ma tħallsux. Dan na sitwazzjoni. Oħal biex tħallsu l-pagi. Ixi ġifiri, ġifiri jena niftaħ kumpanija. Inżomlok il-VAT li l-ekendru. U biex nħallas il-pagi, għax forsi jena kelli difett fil-mod kif namministra l-kumpanija. Nħallas il-pagi bil-VAT li ġbart jien fisem l-istat, minn għandek biex nagħtihom l-istat. Aċċettabbli dik ġifiri għal-kollega tiegħu. Li laqsu aċċettabbli li jkollok membri parlamentari mbagħad li jkollhom jagħmlu dan negozju kif semma fil-kastal tal-Tolkien. Jiena ma apart għax irid noqogħdu attenti minn żewġ każijiet għaliex fil-kasta tek għadu qed jiġi studjat il-kastijaw mal-Stanis ħalli nżommu ftit daqxej dan. Ma il-verità hija li qed li jiena jinkwitani illi dibattitu politiku jiena ikolli nibda billi nitkellem fuq ruxmata membri parlamentari illi jiena rrid nivvota għalihom minn hawn erba' tiegħu oħra. U min ħireġ minn hawn, min jirti rriżenja minn hemm, min ħallas it-taxxa minn hawn, min għax ħaġa, min għax oħra. Inkwitanti, Jonathan, din inkwitanti ġej. Inkwitanti, jux hi. Is-sitwazzjoni. Lista ma tispiċċa qatt. Jiżviluppaw sitwazzjonijiet bħal taw mela naqbel miegħek li hemm element ta' skumdita fis-sitwazzjoni politika, però jien nirrikonoxxu wkoll il-fatt li qed naraw ċertu wkoll responsabilità li qed tiġi assunta u li għandna. Dik li forsi ma jaċċettax il-kollega tiegħi istituzzjonijiet li qed jaħdmu. Inkluż il-medja li tagħmel ix-xogħol skrutinju tagħha u li dak li jiġi żvelat ikun segwit minn azzjonijiet u deċiżjonijiet. Altru milli kien isir fil-passat Andrew dadhom mhux affarijiet tal-lum ta' bir-rispett kollu ta'. Jiena kont ġurnalist u min jaf kemm il-skandlu ġi żvelat u ma sar xejn minaħa tal-Partit Nazzjonalista mill-Gvern. Niddefendu l-indefensibbli. Fil-verità, qed naraw ukoll illum il-Ġejsen Azzo Pardi jiddefendi s-sitwazzjoni ta' David Teig. Min tiddefendejt il-Rosjenko tajjer jew tajjeb li jagħmlu l-Rosjenko. Jiena mhux ma niddefendi l-ħadd imma ma naqax noħroġ niddeskrivi s-sitwazzjoni ta' David Teig bħala xempju tal-irġulija ġieħ il-bombi. Jinsibtu dal-skruplu kollu għall-fundi pubbliċi ta' Dottor Attart ħajsemmi direct orders paga ta' 160,000 fis-sena, 4,000 fil-ġimgħa, 3,000 fil-ġimgħa. Jiena daħsibtu ħajiskrupla il-kollega minn dan idħol għandi. Jiskrupla ħafna affarijiet ġejjin. Inkluż Black Lodge Mass li approvajt inti da. Tal-ħajja li mhux qed tilaħqu minn l-attroċizajment li għamel bl-awtorità tal-artijiet. 160,000 fis-sena paga. Daqs dik kieku mhux xejn. U inti ħaniġi għal dak il-li ntaj saqsejt inti, Andrew, ġustament, Andrew, permettili, jekk tippermettili, inti qed tesprimi u m'għandlumekx, għax in-nies titkellem magħhom, nitkellem mod oġġettiv li lim il-partiġjaniżmu politiku illi idejjaqni ħafna, u għalhekk li dilġimgħa l-Partit Nazzjonalista ħadna l-pass li nippreżentaw. Tnax il-labbozz tal-liġi biex innatfu l-politika, niġġieldu l-islis, niġġieldu l-abbuż tal-poter, niġġieldu l-korruzzjoni, taw il-konflitti ta' interess ikun reat kriminali. Kieku il dawk labbozzi tal-liġi il-Partit Laburista jagħti l-kunsens tiegħu il-Gvern Laburista jagħti l-kunsens tiegħu l-Oppożizzjoni li ma jrid jagħti l-kunsens, nista' ngħidlek hawnhekk fuq tal-programm. Il-Gvern Laburista dan li qed jiskrupla ħafna il-ħabib tiegħi parti minnu. Lill-Oppożizzjoni għadu sa dal-għodu stess jirrifjuta li jagħtiha il-permess biex nhar it-tnejn tressaq l-ewwel qari taf xi ġifieri. Jinqara t-title ta' it-title il-Gvern Laburista jirrifjuta dan li jrid joħroġ dan mill-grey list, dan illi qed jgħid għandna l-istituzzjonijiet iridu jaħdmu. Dan qed jirrifjuta x'aħna rridu li l-ġimgħa d-dieħla il-ħamis li għall-ġurnata tal-Oppożizzjoni. Niddiskutuh, niddibattuhom, ħalli mmorru għall-kumitat mill-ewwel, ħalli nuru t-triq il-qudiem biex naħorġu minn din l-imnifa grej li żidaħluna l-korrotti ta' Kastilja li l-ħabib tiegħi jiddefenda. Però allura għaliex ma nibatux sinjal pożittiv in-nies hemm barra? Konni nitkellem ma' persuna qabel ma tħallsu sinjal pożittiv Jason, inti tibatu sinjal pożittiv. Iż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ, id-disillusionment illi għandhom
fil-politika. Illi nibatu t-naġi l-labbots, li li għaj li k-nistawx n-tajbuħom. Jekka għan għedin naqblu fil-prinċiet, n-saqsi, il-Labor Party, sissam. Il-Labor Party ma għaxen. Japprova l-ġijiet bil-fatti. Issa, mela il-Labor Party ma għafx japprova l-ġijiet bil-fatti. Għaj ta' unek u diminis. Għaj ta' t-massaltna għaj ta' unek u diminis. Għalfejn, domanda sempliċi, għalfejn ma tridux il-gvern laburista ma jirix l-oppozizjoni nirtejn tressaq l-ewwel qari. Spiega l-innis. Aħna il-partit laburista mill-gvern. Urejna bil-fatti, kemm nemmnu fis-saltna tal-dittur governanza. Sinet najlek, daw it-tnax il-labbozz, għaliex intom kontrijom? Għaliex intom kontrijom? Għaliex kontra li kun, hemmx xi kontra korruzzjoni? Naraw u nassiguraw li pajjiżna jagħmel it-tibdil neċessarju, tibdil li ma bidix illum, ta' tibdil li kienu li jsemma deċenji ta' snin u ħadd ma kellu l-kuraġġ li jimplementaw. U l-amministrazzjoni tal-Robert Abiela implementat dan it-tibdil. 40 abbozz ta' liġi minn tal-anqas. Dak kien dak sa' dritt. Li nisma' Jason Azzopardi jagħti l-impressjoni li saltna ta' dritt bdiet u ħadd ispiċċa miegħu. Ma' importanti. Hija impressjoni ta' talent fażulla. Però dawn il-ħalli ħaġa il-Ministru Zammit Lewis, in all fairness, jiġifieri il-Ministru Zammit Lewis għal kif fit 2010 ma niftakarx l-annata. 20. Is-support jaw il-Partit Nazzjonalista s-support jaw fil-gvern fil-fċerta da. U għal-għalina l-est, aħna l-est tibqa' l-gvern nikkonsolida. Issa, minn dawn li jintkom. Jiena ngħidlek li aħna disposti. Illi niddiskutu kull rakkomandazzjoni tista' saħħa s-salda ta' dritt u l-governanza fajn. Saffrattant qed jirrifjutaw. Ippermettili waħda mhux biss mal-oppożizzjoni, aħna dialogajna mal-Kummissjoni Venezia. Wasalna tibdil dialogu sħiħ magħhom u fl-aħħar mill-aħħar ilma tapprovaw bi sħiħ dak illi waċċaħna bħala pajjiż. Huma nix oġġezzjoni li niddiskutu dak illi qed jippropost. Għaliex il-Parlament, ġifieri għax dik kultant jiena nitfixkel fiha di, għaliex fil-Parlament intkom ma tridux kif qed jgħid Jason ma tridux. Jason Azzopardi qed jgħid illum ma rridux la. L-Oppożizzjoni resqet il-mozzjoni. Hemm proċedura parlamentari? Mela. Meta titlaq fuq l-aġenda, mela, ma niddiskutuwix għalli. Meta il-qer, meta titlaq fuq l-aġenda, meta huwa l-gvern li rid jagħti permess l-oppożizzjoni jressaq l-ewwel qari. Endru għandek kun tafu nies għandhom kien jafu. Żewġ minuti qabel 11 ta' filgħodu, il-gvern informa lill-oppożizzjoni illi mhux ser jagħtiha il-permess il-wieb tagħkom informa lill-wieb tiegħi. Illi nhar it-tnejn mhux ser jagħtiha l-permess tressaq l-ewwel qari. Għajt li n-nis għalfejn, jek intom tant favur għalkom taħraqkom għal dal-pajis biex toħorġu mill-grejlis. Għanna l-abdu ġozzjoni li tiġi diskussa kwalunkwa rakomandazzjoni relatata ma s-salta da dritt. Però għadu nassiguraw koll il-proċedura tiġi osservata. Issa, l-lim. Jason Azzopardi ħed kellem fuq dal-affarijiet. Instab mill-Auditur Ġenerali li approva lejli tal-elezzjoni tal-2013, 13 l-encroachment. Ġifieri biex niftehmu, imma intkom qegħdin hemmhekk biex tirrappreżentaw. Issa, jiena frankament, x'għamel Jason, x'għamel Jonathan, x'għamel dak x'għamel li x'għamel Joseph, x'għamel. Jien frankament, jiena nixtieq inkun naf. Illi meta inti għandek oppożizzjoni illi nikkritikawha ħafna jiena l-ewwel wieħed, nikkritikawha x'mhix konkreta ma tgħidx ideat. Issa għandek dawn l-ideat. Għaliex m'għandhomx tal-anqas
jiġu diskussi fil-parlament. Jiena dan il-lob ta' strategija. Però jiena hemmhekk tinkuta. Għaliex mhix il-pożizzjoni li m'għandix kun tiġi diskussi. Għaliex intkom waħda tal-Media Freedom, pereżempju, fejn tal-Media Freedom, għamiltu biċċa xogħol importanti ħafna meta intkom għamiltu ħloqtu dan il-kumitat li se jkun immexxi minn l-imħallef Mallija biex issa dak li ħareġ mill- Mill-inkjesta pubblika ta' dwar it-tieda Defni Caruana Galizja joħroġ jorġ. Issa. Dak importanti wkoll qed nifhmu wkoll. Ir-rwol tal-kumitat, dak li għandu x'jaqsam ma' rakkomandazzjoni li saret li jiena nħares verament qudiem għalija li nassiguraw il-professjoni ġurnalistika li llum mhix professjoni ma' kellha. Li ma jridux tkun entrex fil-Kostituzzjoni. Ma tridux, ara ħniva. Il-proposta li ħareġ il-Partit Laburista mill-Gvern jitkellmu wkoll fuq il-fatt li l-Kostituzzjoni trid ikonoxxi l-ġwarr ġurnalistiku x'inti inti rajthom il-proposta tal-Partit Laburista mill-Gvern. Ippubblikaw. Għax inkredibbli. Ippubblikaw. Mela dak għandhom ir-rwol dal-kumitat espert. Ippubblikaw dak li għattulhom japprovaw. Biex il-professjoni ġurnalistika tiġi elevata. U bagħad hemm proposta konkreta wkoll irridu semmuhom fejn il-Gvern qed jgħidulhom isma' tun il-feedback tagħkom fi żmien xarejn fuq dawn il-proposti. Ħadd l-elezzjoni. Ħalli jiġu implementati. Ħalli ma jiġux implementati qabel elezzjoni. Ara naqra. Mela, hemm għamlu ftit punti ċari. Hemm għamlu ftit punti ċari. Il-proposti tal-Gvern ġew wara konsultazzjoni sħiħa. Li kien hemm mal-stakeholders li ma qablux magħkom. Fuq ir-rakkomandazzjonijiet li saru mill-inkjesta pubblika. Mela, fuq xi dialogu saret konsultazzjoni b'aħ fl-ħamel il-Gvern irid jieħu deċiżjoni tul-mejġ. Mela, mela, m'għandix hawnhekk biex nitkellem għan-nom tal-familja Caruana Galizja li hu żguru illi l-komunikazzjoni bejn żewġ naħat kellha tieqaf għax ma kienx hemm rieda tajba da parti tan-naħa tal-Uffiċċ tal-Prim Ministru. Mela, l-ewwel punt. Mu vera xejn. Itnax mu vera xejn, hemm nisbet fuq l-avjat. Nibdew, punt. L-inkjesta pubblika rapportaħa ħareġ fl-aħħar tal-Lulju. Għandek naħa il-Gvern b'ħafna nies, ħafna esperti, konsulenti, illi wara siċċur ma għamel assolutament xejn biex implementa waħda. Berna Gretta direzzjoni lil-grupp kollu. Biss tal-aħħar tas-sena noħorġu pakketta miżuri. U l-estejna 12. 10 minnhom implementaw rekomandazzjonijiet. Dejn minnhom implementaw rekomandazzjonijiet. Rak li għandu x'jaqsam protezzjoni tal-ġurnalisti. U hemm tnejn li jmorru lilin minn dak li rakkomandat l-inkjesta pubblika. Dak illi l-Gvern ħabbar dil-ġimgħa taħmil id-dras. Għaliex? Għaliex il-Gvern li l-Kumitat tal-Esperti għallhom isma' sa xarejn oħra. Tridu tapprovaw rubber stamping. Dak li jiena qed nipproponilkom. Il-diversi nies, inkluż il-familja ta' Defni, inkluż l-waqdiet tal-ġurnalisti Maltin. U barranin kitbu pubblikament, mhux inniksaf sigrieti, l-bieraħ u l-bieraħ l-ula, jappellaw li l-Gvern ippubblika dak li qattilhom japprovaw ħa naraw eżattament u l-bieraħ ħarġu stqarrija diversi qadiet minn barra minn Malta ta' ġurnalisti li rappreżentaw ġurnalisti Ewropej u internazzjonali, inkwetati jesprimu tħassib tagħhom għax il-Gvern m'għamilx konsultazzjoni suriet in-nies. Però mod iktar dettaljat. Itnax il-labbozz. X'hemm ħażin li jkollna ġlida kontra korruzzjoni maġistrat li jkun full-time fuqha. Ikonna r-rejat ta' uffiċjal pubbliku bħall-Ministru li juża l-emails privati kif għamel Joseph Muscato jinnegozja deal bil-flus tal-poplu. X'hemm ħażin li nagħmlu rejat li jkun hemm konflitt ta' interess u l-Ministru jew l-uffiċjal pubbliku jaqla l-flus u jew il-partit tiegħu jew ta' madwar jew raba tiegħu b'dak il-konflitt ta' interess. X'hemm ħażin li jkollna rejat li jkollna l-assoċjazzjoni kriminali mafjuża rejat għax il-mafja teżisti Malta. X'hemm ħażin li l-Pulizija nagħtuha modda iktar b'saħħithom biex ir-rejati bħal delitti bħal omiċidju, ħasil tal-flus, terrorizmu ma jkunux limitati bi 48 sija arrest imma sa 72 sija jekk il-Maġistrat tal-Qasa jagħti il-permess tiegħu. X'hemm ħażin li konna reati l-uffiċjal pubbliku bħal m'għamel Lorenzku Tajjar l-eks kummissar tal-Pulizija li jirrifjuta jagħmel, jaġixxi, jimplementa d-doveri tiegħu bħal meta ħalla tal-Pilatus jaħrab bil-bagall dak il-lejl misħut ta' April 2016. Taħjeb, u jkun rejat li jirrifjuta jagħmel id-dmirijiet tiegħu. X'hemm ħażin li jkun hemm ir-rejat il-uffiċjal pubbliku li jabbuża mill-fiduċja pubblika dak ikun rejat. X'hemm ħażin li ngħidu fil-Kostituzzjoni iva waqt il-kampanja elettorali m'għandhomx jittieħdu deċiżjonijiet mill-kabinet li jorbtu kabinet ta' wara. X'hemm ħażin illi fil-Kostituzzjoni inniżlu id-dmirijiet tal-Gvern fil-Kostituzzjoni. Ħala.
għala kemm uridi kolli ħassa l-encroachment tal-imwiet u siġieta tisemmi. Aħseb wara, aħseb u law titur faħħar id-deċiżjoni fl-interess pubbliku. X'hemm ħażin, x'hemm ħażin fil-Kostituzzjoni insemmu il-Gvern għandu jkun il-kustodju tal-patrimonju. Jiġifieri quddiem il-ġid komuni, il-bene inti well-being. Il-well-being tkun imniżla fil-Kostituzzjoni. Għaliex il-Gvern illum qed jgħid l-Oppożizzjoni ma jridx li nhar it-tnejn irrasqu l-ewwel qari. Bl-argument tiegħek Jonathan illi bl-argument tiegħek. Le Jonathan, issa wieġeb. Il-Gvern rafu l-inkjesta pubblika. L-inkjesta pubblika għandu. L-inkjesta pubblika. Għal nitkellmu fuq l-inkjesta pubblika. Jingħad illi rrikonoxxew il-miżuri u nenfasizza pożittivi li saru taħt il-Prim-Ministru Roberta Biela u li antiċipaw ċertu raccomandazzjoni li saru huma. Jiġifieri ma jiġi Jason għad soppardi jgħidilna li qadna fuq l-inkjesta pubblika. Però wara l-inkjesta pubblika qed nitkellmu għandna fat siċċurilu obstruction of justice. Beda mill-ewwel jaħdem inkluż dak li għandu x'aqsam mal-protezzjoni tal-ġurnalisti. U ħanejlek li oħra protezzjoni ġurnalisti mhux bħal Jason dajem iri rapport tal-ġurnalisti lill-pulizija. Kif jagħmel? Il-fatt li inti ġibit l-attenzjoni lil Jason dwar. L-issues tal-encroachment, żgħar kbar, ħafna ftit. Dak iġġeddew awtomatikament. Ma l-mutant, dik fija nifissa mhux għandu. Ma Jonathan, li hemm iskandlu. Dak li skandlu. Imma allura mhux skandlu. Inkredibbli, u jiġi bil-proposti hawnhekk fuq l-interim government imma titkun kelli kważi. Dak fih għandek tiddefendi li għamil ġejn. Inkredibbli. Tipproġetta li l-ekin jifseb pra l-għamlux paladin tal-governmenta. Ismani, zomu, t-tonniċa. Il-fat li jem dan l-eżempju, fiħin nifsu, mux ma jfissirx illi aħjarik ikunem, mux argument li ikunem situazzjoni fejt t-proteġi li ma jġiġi. Maġi proġezzjoni li kun diskors, jena l-problema. Taqblu għallura, mela narittajn, taqblu għallura, taqblu le. Għalfejna tajtuna narittajn le. Minn ġejsa għad soppardi li kienet persona li perpetra din is-situazzjoni fl-istoria politika ta' pajjiżna. Jonathan, jien dik il-problem, Andrew, jien mandi oġġezzjoni, nitkellem fuq xejn. Unkluż il-partit. Komunika ma' Jurgen Fenek, il-ġan l-abbur fuq Jurgen Fenek. Palma mill-Ministru ta' Ġustizzja tiegħek. L-istat fuq Jurgen Fenek. Ma komunikajx miegħu. Ma komunikajx miegħu. L-ewwel jekk ma xejn ma tifhem Jurgen Fenek. Il-Ministru ta' Ġustizzja jkomunika miegħu. Is-sitta seventeen plek. Jekk komunika miegħu. Il-Ministru ta' Ġustizzja. Mhux qed tiftim. Taf x'hemm differenza. Jiena ħareġ ngħid Andrew, jien ngħidlek jiena ma ħadd xejn ma tifhomilha ta' Jurgen Fenek u ma' Jurgen Fenek. Dur li jidru għejdu inti. Sawa, jienatlek, għatu risposta l-fejn, il-poplu, għadni tal-governanza, tħalluna n-res u l-ewwel qari. Iddik jaraħ, immaġina ftit. Għana tu għal-ħagġara, le, tikkonfermaw b'dan il-mod, tikkonfermaw b'dan il-mod. Illi tiddeċidu skom in a bubble, tiddeċidu l-affarijiet in a bubble. Mela ħan nitkellmu b'mod kemm. Mela fuq del-proposti Jason semminna x'kienhom. Issa, inħoloq dan il-kumitat, għax interessat inkun naf fuq dan il-kumitat. Min ta' żudan mhux se nidħol fiha. Għandi l-opinjonijiet tiegħi fuq xi uħud. Imma meta inti tara x'ser ikunu qegħdin jaħdmu fuq f'dawn ix-xarex huma għandhom terminu ta' sena. Issa, x'liġijiet ser ikunu qegħdin jevalwaw daw jew x'proposti ser ikunu qegħdin jevalwaw? Primarjament hemm il-proposta ta' leġislazzjoni li ma tippermetti sitwazzjoni ta' slep, jiġifieri għandna numru ta' rakkomandazzjonijiet konkreti f'dan ir-rigward illi ħankunu wieħed mill-pajjiżi on the forefront li ħan leġislaw biex nassiguraw li ma tipperpetra sitwazzjoni. Ippubblikawhom. Ma jitkellem. Mela m'għandix qed inkunu ma tidħolok sitwazzjoni fejn il-ġurnalisti ma jistgħux jagħmlu xogħolhom bil-libertà neċessarja. Hemm ukoll numru ta' emendi. Immedjati li jistgħu jsiru, inkluż biex nassiguraw li dawk il-ġurnalisti li jkunu suġġetta l-libel l-ispejjeż ma jitħallsux fil-bidu tal-proċeduri bħal-imot li ma nfarkuhomx finanzjarjament. Jiġifieri hemm numru ta' proposti li huma konkreti ħafna, inkluż ta' ġurnalisti li jiġu neqsin, fejn hemmhekk f'każ ta' libel li ikompli ikun hemm
sentenza dikjaratorja mu sentenza ta' danni tal-imot li nassiguraw li l-familjari tagħhom ma jġarbux il-dannu finanzjarju biex ngħidu hekk, nubru ta' proposti oħrajn interessanti ħafna illi konvint li dan il-kumitat ta' esperti u jiena ngħid li hu kumitat ta' esperti se taqbel u ma taqbilx ma' ċertu individwu. Ma hu kumitat ta' esperti ma inti qed taqbel. Jason Azzopardi mar fuq in-net jgħid li hekk kim sejħ esperti qal. Jiġifieri dan l-imħallef Michael Mallia li mexxa l-inkjesta pubblika għalih, illum mhux espert illum. Għax dan hekk nusaw minni, semma insomma. Jiġifieri hemm numru ta' rekomandazzjonijiet importantissimi mhux biss interessanti, imma importanti. Siver Formosa x'esperjenza għandu fil-ġurnalizmu. Forsi x'il marret jew position of trust għalhekk. X'għandu x'jaqsa, mhux Siver Formosa. Qed insaqsi. Ejn li qed insaqsi. X'għandek kontra. X'esperjenza għandu fil-ġurnalizmu. Din il-problema, din il-problema. ħarġet storji oħra wkoll u din naħseb importanti li ngħiduha għaliex dawn il-proposti għandhom ukoll jipproteġu inħossin kemm il-proposti tal-Partit Nazzjonalista li huma usa mill-ġurnaliżmu fejn nifshom, imma anke fil-qasam tal-ġurnaliżmu b'mod ġenerali. Però għandhom bżonn protezzjoni. U hawnhekk se ninstema' ftit stramp hawnhekk fiha l-ħaġa. Għandhom bżonn protezzjoni. In-nies il-poplu biex ikun jafu fejn jmorru l-flus. U anke dawk li qed iservu lill-pajjiż. Tajjeb, u kien hemm dan il-każ ta' Sinjura Carmen Chantar. Illi dina hi stess għamlet autodikjarazzjoni biex tmant l-Standards Commissioner u ta' titlob biex isir investigazzjoni ta' dak li huwa allegatament hawnhekk fit-Times qed jgħid 163,000 contract. Jason Mikallef, mhux Azzopardi, Jason Mikallef ta' ħasla din fid-disasijat ilu ta' ħasla li. Issa Mikallef biss il-Prim Ministru kellu kommenti wkoll fil-pubbliku relatati ma' dan is-sitwazzjoni u qal huwa dan il-gvern. Kif jista' jkun? Għalhekk qed ngħid għax jista' jkun li di ħaqqa 160,000 u qed inġibuha titkellem weħda għax qed nagħmluha fil-medja u qed inċafal suha. Mela jista' jkollok dak ix-xenarju, jista' jkollok ix-xenarju ieħor li dina kif ingħata dal-kuntratt tajjeb. Issa kif se nipproteġu il-ħaddiema li jaħdmu? Imma kif se nipproteġu wkoll il-flus tagħna? Ġieli li tintinata id-doppju ta' tintinata id-doppju tal-paga tal-President ta' mhux ċajta. Ġieli iktar naħseb kif se nibqgħu kif se nibqgħu għadinek u mbagħad fl-istess nifs tfittex storja oħra full portals u tara l-Er Malta. Min jaf x'anzjetà għandhom dan in-nies sa vera kollha se jipprobli jsibu xogħol mal-gvern. Mhux probabbli, ta' garanzija. Ta' garanzija. Iwa ma kun ilek. Ikollhom sidulhom l-anzjetà għal xejn. Lele vera verisma. Imma jekk inti tkun ħdimt fl-airline u inti ħajtek mhux hekk, sakuk jinnabdek b'avukat. U ngħidlek inti taqla qatt taqla 5 liri fis-siegħa. U ngħidlek issa minn flok avukat ibdu pajjadli. Naħseb ma tħux. Sitwazzjoni faċli ma rridhom iserħan il-moħħ li ħajkollhom impjeg alternattiv. Ma jrid serħan il-moħħ biex nifhem dawn il-pagi minn fejn jiġu, kif jingħataw dal-kuntratt. Situazzjoni dunkun ukoll ġusti lill-fatt illi kien hemm reazzjoni tal-naħa tal-Prim Ministru fejn qal illi dak għandu x'aqsa ma ħadd trid ta' kapijiet eżekuttivi CEOs dan il-gvern ħadd deċiżjonijiet hemm ukoll deċiżjonijiet illi waslu biex anke deċiżjonijiet f'liema sens deċiżjonijiet ħadd. Deċiżjonijiet fost l-oħrajn illi jkollok sitwazzjoni fejn il-kapijiet eżekuttivi ma jkollhomx attività separata oltre al ruolo li kollhom kif kien isir fil-passat. Ġifieri allura id-deputat Prim Ministru qiegħed irrikonoxxu. Id-deputat Prim Ministru għamel xi ħaġa kontra l-Prim Ministru. Mhux qed ngħid il-deputat Prim Ministru għamel xi ħaġa kontra l-Prim Ministru, anzi kien hemm dikjarazzjoni pubblika li tgħidlek li wara li jiġi fit-tmimu dan il-kuntratt, ħajkun hemm review neċessarju, ma dallum illum irridu nifhmu li hemm kuntratt ma' din il-persuna qatt stiednet il-Kummissarju għall-Istandard biex stess jagħmel skrutinju fuq il-kuntratt tagħha. Issa l-importanti huwa li nħarsu l-qudiem u nassiguraw illi jittieħdu d-deċiżjonijiet biex jiena ħanejlek qasel idħol fil-mertu tas-salarju. Jiena jidħol fil-mertu li nassiguraw li l-kapijiet eżekuttivi jkollhom is-salarji li jirriflettu r-ruoli u l-kompetenzi tagħhom u li iktar minn hekk ma jkun xiex kapijiet eżekuttivi kif kien jiġi fid-naħa tal-Partit Nazzjonalista mill-Gvern jkollhom konflitt ta' interess. Però le inta salarji naħodhom kondizzjoni ta' sorry. Ġifieri huwa le ma qed li mhijiex il-kondizzjoni primarja. Meta għandek restorants illi jinkwitaw kif se jħallsu in-nies tagħhom għaliex ma jafux x'għada se jiġi minn fi. Ma hija l-unika konsiderazzjoni għandu li tittieħed is-salarju? Le,
Ma konsiderazzjoni importanti. Ħafna xi importanti. Għax tirrappreżenta. Għax tirrappreżenta. Mhix l-unika waħda. Le, mhux l-unika. Allura assiguraw li m'għandhomx konflitti pereżempju, jew m'għandhomx xi attività on the site li tista' b'xi mod jew ieħor toppoġġjhom f'sitwazzjoni konfliġenti. Kif kien jiġri fil-passat. U l-Prim Ministru tkellem mod ċar fuqha din. Andrew, ara, żewġ jew tliet punti fil-qosor ħafna fuq din il-kwistjoni. Lo ħaġa, Prim Ministru ma tkellem xejn mod ċar x'taqas kien kapaċi jikkundanna. Mela, tieni punt. Waħed mill-abbozzi tal-liġijiet li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jipproponi hija li dawn it-tip ta' eżempji jifqu darba l-dejjem. Aħna qegħdin ngħidu li għandu jkun hemm reat mhux qed nivvintaw ir-rota, aħna xrobna minn liġijiet Franċiżi u Taljani u ta' pajjiżi oħrajn f'dak li għandu x'jaqsam ma' abuse of public office. Hemm il-liġi Franċiża għandha artiklu fil-kodiċi kriminali tagħha 313, hemm it-Taljan, il-kodiċi kriminali Taljan, xrobna minnhom. Biex jekk ikun hemm uffiċjal pubbliku li jisparpalja waste of, squandering of public funds, dak kien ikun ikkunsidrat bħala rejat kriminali, abuse of public office. Issa. Mela, meta qiegħed ngħid dan, lo ħaġa huwa qatt ta' kuraġġ da parti tal-Partit Nazzjonalista li qed jipproponi fost oħrajn dan. Palma qegħdin nipproponu nsejt insemmija, waħda mill-ikbar daqqiet li nistgħu nagħtu l-kriminalità organizzata u hija naqblu. U hija naqblu. Mela aħna kellna dawn l-oxxinitajiet. Mela aħna għamilna dawn l-oxxinitajiet. Ara, kemm uħelu. Mela, qed isemmi. Qed isemmi. Qed isemmi. Qed isemmi. Mela, għandu l-kuraġġ issa. Darma. Malta, għamlu kjas u għattaw xarom u bkew biki ta' kukkudril. Iż-żejtun! Taw kirja, Silvio Xkembri, li ħatiġi tiswa 31 miljon, pero il-parlament għalina ħatiswa 8 miljoni. Pero sirna nafu, grazzi għal-ġurnalizmu indipendenti, li ħatiswa 31. Iktar minn dar Malta, fi Brussel, id-dar ta' żejtun. Mela allura, edin għamlu rajat kriminali dal-abbus u l-isparparjal tal-fondi pubbliċi. It-tieni, Andrew. Il-kriminalità organizzata biex intu għadaqqa kbira kif għamlu pajjiżi oħrajn, ħadna mill-liġi Ingliża, il-liġi tal-Unexplained Wealth Order, jiġifieri. Jekk waħna minni aktar diffiċli u aktar b'saħħieta mill-Ingliża tajli għalfejn. Li l-liġi Ingliża ma tipprovdix għal Unexplained Wealth Order, jiġifieri ordni ta' ġid mhux spjegat, fi klim sempliċi ħanġib eżempju ħan niftiehem. Persuna fil-li kollu żieda. Persuna għandu ħan ivvinta, ħanġib eżempju. Inkam ta' ħan ivvinta 50,000 fis-sena. Però jkollu dajsa ta' ħan ivvinta, 2 miljoni. U allura għandek il-ġid mhux spjegat. Mela allura, l-Ingliżi meta għamlu l-liġi tagħhom l-Unexplained Wealth Order, għamluha kontra kull min ikun involut f'rejat gravi u kontra foreign PPs, jiġifieri politiċi jew qraba ta' politiċi barranin. Il-proposta tagħna tal-Partit Nazzjonalista li hija ta' grupp parlamentari, mhix ta' Jason jew ta' Chicken, tal-grupp parlamentari kollu. So, hija li tkun kontra kull politiku Malti, kull qarib ta' politiku Malti, kontra kull min ikun involut jew kien involut f'rejat gravi li jġib miegħu iktar minn 9 snin. Qarib sa fejn qed taslu? Wiesa. Id-direttiva tal-Unjoni Ewropea apposta. Tħallna fija u qbadna id-direttiva tal-Unjoni Ewropea ħankun eżatt tal-Parlament Ewropew ta' x'inhu politically exposed person li ma tiqafx biss għall-marja u r-raġel jew it-tfal hija aktar usa għandek il-ġenituri hija wiesa ħafna. L-istess standard tal-Unjoni Ewropea biex we każ dinet wide enough ħalli kemm jista' jkun nagħt jien nista' ngħidlek biss. Meta daħlet il-liġi tal-Unexplained World Order fl-Irlanda ftit ta' snin ilu, tant kemm tad-daqqa li ċertu organizzazzjoni kriminali kbar telqu mill-Irlanda u marru pajjiżi oħrajn. Hemm diversi studji dwar dan. Ejja naqblu f'ġieħ kemm hemm minn il-kriminalità organizzata qatlet ġurnalista. Ġabet il-Malta grey listed, aħna grey listed, daw is-sinjuri ta' fawna mal-Pakistan il-Jemen u s-Sudan u l-Albanija, ma konniex aħna ta' sinjuri fallew l-er Malta, nofs it-ċi, kieku, isma, inti ma nafxek tafx, Andrew, għabel ma ġejta, ħareċ avviz. Bil-kap taħħom, bil-kem ma nafxek tafx, ħareċ avviz. Sinjuri, isma, ħareċ avviz, għabel ma ġejta, ma nafxek tafx. Ħalkun jafu s-semmija, ħareċ avviz mill-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. Biex jekk xi ħadd isib jirrapporta
للكوارتيري جنرال تالبولوتسية يكشهات تسيب الجيركيز يونيون في الكاشتمبل الكوارتيري ويدولهم اش تلفت الفوتشي ما نافوش فينا جيركيز يونيون في 2010 تو نزار بكين قال restructuring إيفا not at the expense of the workers دو حي كتشو نفس الهاد ديما ورا اللي كونراد ميتسي سنتيني لو قارة تاكو كون رياتو إيهور أندرو سنتيو نفسي لو كونراد ميتسي وجوزيف موسكات قالو دير مالتا عملت الإليخ قالو والدار بعملت بروفيت قلوم البيرح سيرنا نافو لكنت يقدب ديك يا رسبونسابيلتا بوليتيكا اللي تيتي جور باخا وكو رسبونسابيلتا كريمينالي أندرو عش من هبا لاجير تا داك البرسونا إلير مالتا فاليت اوكي في الفات كون سنايت سكوريت تالاخر فالسولت نسلو نسف التورو كيف عملو في 2010 سكوريت ما تقول سكوريت الجيرا كارزيونين بيش نسبيقا شقالو قالو لي إيلوم إسيقو إيلوم إسيقو تكلم الهاد تاليون يوسف بوجيا لي إيلوم إسيقو داون الزفلوب għallu kol illi il-gvern kien tiżommhom għal-ġurnata nipprova nara l-gazzetta u kif waqt li qed nitkellmu. Having said that, il-General Workers Union ukoll kien hemm momenti fejn ħarġet fit-toroq anke però di kwistjoni tal-Irmalta meta kien qal meta il-Partit Nazzjonali bil-qatt ismani imlejtu l-pajjiż bil-qatt Konrad Mizzi użaw l-Irmalta każ il-Laburista żammitlu wisu Konrad Mizzi l-ewwel iż-żewġ partit Konrad Mizzi kien kapital meta kien kapital meta kien ministru u għamel stqarrija li qal isma' l-Irmalta hija qed tagħmel profitti. Dan skorretti meta jikwotaw il-nazzjonisti li qal hekk Konrad Mizzi. Ġi Konrad Mizzi qal illi il-kumpanija qiegħda tiġi f'tagħha għaliex fil-każ il-Ministri ta' warajh naħseb il-Ministru Giulia Farrugia u l-Ministru Clayton Bartolo, allura tort tagħhom jiġi politikament il-da daqqa waħda imqalbet l-istorja. Ma naħsibx li kienet sitwazzjoni ta' daqqa waħda il-beraħ spjegatajja b'ħafna l-Ministru. Ma naħsibx kienet fil-każ sitwazzjoni li tmur lura għall-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kien hemm sitwazzjoni fejn kien hemm snin illi kien hemm ċertu il-COVID manage naħseb li ma nafx il-COVID manage ċertament li tagħtu mbagħad id-daqqa li waslet għal din is-sitwazzjoni. Il-kwistjoni hija kollha din. Għandna gvern li kapaċi jieħu deċiżjonijiet, ħadd deċiżjonijiet, preżenta dan il-pjan tal-istrutturali li jassigura futur għall-Irmalta. Issa il-kwistjoni tal-ħaddiema naqbel miegħek ċertament, ġa tkellimt fuqhom inti Andrew jiena nissimpatizza l-dawk kollha li ilhom ħajthom jaħdmu fl-Irmalta, imma għall-inqas dan il-gvern differenza minn gvernijiet preċedenti, qed tagħhom assigurazzjoni illi ħajkollhom impjieg u l-paga mhux se tiġi affettwata. Jiena il-matematika hawnhekk tinkwitani. Però qiegħ naqblu l-ħtieġa ġew in-neċessità li l-Malta tibqa' teżisti għall-pajjiż. Insomma, dina ngħidlek dan daqsxejn minn tal-patriottiżmu li. Le mhux kwistjoni ta' patriottiżmu legat. Jew għandek kumpanija, jew għandek kumpanija tagħmel il-ġi, jekk għandek realiż oħra jinna għandi ftit mistoqsija. Għandna realtà ta' gżira li għandha għall-inqas għandna ikollna linja tal-ajru nazzjonali tagħna biex nassiguraw il-konnettività ta' pajjiżna. Ir-realtà tagħna hija differenti minn pajjiż oħra. Għaddejna minn Arissi Malta. Le, ma mhix sitwazzjoni li stess, Andrew, ta'? Ma kien isir dak l-argument. Però jiena taf x'inkwitani hawnhekk il-matematika. Il-matematika tinkwitani fis-sens, iżda jemm niġi ġampin tal-matematika. Imma qed ngħidu, mela qed ngħidu li l-ħaddiema joqsu bin-nofs. Mela, l-ħaddiema joqsu bin-nofs. Irridu li l-kumpanija tiġi. Mela, jew dak li kien qed isir kien hemm ħela straordinarju enormi. Issemmew 1000 ta' 170,000 kuljum ma nafx. Straordinar, ħela kbira. Kien hemm modelli mhux qed jinnexxi jandru dik ir-realtà. Għaliex issa b'nofs in-nies, kif se nħadmu? Iva, ma b'nofs in-nies. Jiġifieri jekk qed ngħidu li b'nofs in-nies se nħadmu airline. Dax jiġifieri kellna 10 ajruplani se nbijaw 5, jew se nżommu l-10 ajruplani, għax ġara hekk. Xi ħadd irid jirrispondi kif ilna daw is-snin kollha. Il-bieraħ il-Ministru tal-Finanzi u anke il-Ċermin Eżekuttiv ma tkellmux biss fuq il-kwistjoni ta' tnaqqis fil-ħaddiema, tkellmu wkoll fuq l-istrutturali mill-aspett. Fosthom il-pagi li jdu CEOs li jkunu rekord ta' records dawk is-sur. Ija, ukoll kien hemm da diskors fuqhom, jiġifieri hemm ikunu realisti jkunu sir-rotot, ċertu rotot illi ma kinux jagħmlu lebda sens kummerċjali, jiġifieri ma limitawx ruħhom biss li qalu isma' l-istrutturali huwa li ħannaqsu l-ħadd ma' bin-nofs. Ma jkollok organizzazzjoni bħal dik għandek bżonn il-Klajt Karwana l-Ministru li huwa Ministru tal-Finanzi mhux Ministru dan għal jisuq l-ajruplani, jiġifieri li dan irid jiddeċiedi
Jiġifieri jaqbes il-bord tad-diretturi, jaqbes għax dam x'kienu qed ifallu, iva dal-accountability kien f'dal-pajjiż. Ġifieri dan għandek l-esperti. Imma l-Ministru tal-Finanzi l-ewwel tiegħu kien għall-fatt li kien hemm diskussjoni waqt hemm diskussjoni mal-Kummissjoni Ewropea. Jiġifieri politiku jgħid li. U qed nisimgħu bil-Kummissjoni Ewropea. Anzi, l-Ministru tal-Finanzi kien kategoriku aħna għal jien mhux nagħmel ebda ndħil politiku fis-sitwazzjoni tal-Gvern Malta, imma l-element politiku huwa l-fatt li qed nistennew il-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam mas-assistenza finanzjarja ħabba l-State Aid. U l-State Aid qed nitmejlu bl-Unjoni Ewropea, għax minn flok l-State Aid qed intuha l-Gvern Malta, issa l-Gvern se jaqbad irid joħroġ 400 paġel l-oħra 400 pag oħra. Ma x'nagħmlu ġifieri nħallhom bla xogħol? Le, le, jiena ngħidlek, le, jien mhux ngħidlek naħallhom bla xogħol, jien ngħidlek kif ġibnihom dannis f'sitwazzjoni fejn qegħdin min jaf kif hemm kemm qegħdin inkwitati, meta għamlu ħajjithom jaraw dil-kumpanija niżla biċċa biċċa, sa jebqgħu ma tieħdux id-deċiżjoni qabel, ħallik, jiġifieri u żgur jalla ntuhom l-anġli jisfnu. Flaqwa interessa ħaddim wkoll, nassigur hawn li jkollhom impjiegu. Żewġ riflessjonijiet qabel. U management tajjeb, hu għax dik hija. Żewġ riflessjonijiet Andrew. Fl-24 Ottubru tal-2019, jiġifieri ma tantxilux vera nqas minn 3 snin. Se nkomplu naħdmu biex naraw l-Gvern Malta tkompli tikber u tissaħħaħ u ħabbar illi għamilna l-ewwel pass fejn għamilna qlieħ operattiv ta' 1.2 miljun euro. Dan kien il-Ministru Konrad Mizzi, ripetut mill-Prim Ministru Joseph Muscat u mfakkar li fl-2013-14 Joseph Muscat u Konrad Mizzi wiegħdu solennement l-ebda ħaddim tal-Gvern Malta mhux ser jitlef xogħlu. Mela, il-wiegħda nkisret. Konrad Mizzi fl-2019 isbet fuq l-abjad għal press release li by the way tellaħħa Facebook u biflusna sponsorja għalla bisja fl-eluf l-intefqu biex jgħidilna li għamel liħ miljon issa. Il-bersina nafu li kienet jikdeb. Issa. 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 Aħna nafu. Fil-fatt Ġulja Farrugia ma kienetx ministru responsabli tal-Gvern Malta, ta' biex nkun ċert. Andrew, issa. Ir-realtà fuq l-Gvern Malta x'inhi? Le. Fl-aħħar 8 snin min kien fil-gvern? Il-biraħ smajna. Iċ-ċerman tal-Gvern Malta jgħid li hemm dipartiment fl-Gvern Malta li huwa akbar mill-istess dipartiment tal-EasyJet. Kumpanija ħafna ikbar. Min fl-aħħar 8 snin għamel daħħal il-ħaddiema biex jirbaħ il-vot ħaj jixtri l-voti? Min fl-aħħar 8 snin? Issa allura. Permetti l-Andrew. No. Fl-2000, Andrew, tant kemm is-sitwazzjoni marret għall-għar. No. Wara l-aħħar 5 snin, tant kemm hekk, l-awdituri, il-biraħ sirna nafu, li fl-2019, l-awdituri tal-Gvern Malta, għal il-biraħ iċ-ċerman tal-Gvern Malta, mhux aħna, l-awdituri tal-Gvern Malta wara l-2019, irrifjutaw li jiffirmaw aktar l-accounts, għaliex kienu konvinti li hemmhekk hemm iċ-ċajt u l-lob. Mela allura, l-aħħar punt, il-Kummissjoni Ewropea għallet il-Gvern mhux qed nemminkom, mhux qed nafdakom. Qegħdin nindunaw li barra minn Malta lil dal gvern mhux qed jemnuh l-FATF grey listing. Ir-Russja tifanna fil-blacklist u l-Kummissjoni Ewropea l-biraħ sirna nafu għallet il-Gvern illi għandkom problema ta' kredibilità. Grazzi qed nemminkom. Mhux qed nemminkom. Jiena nirringrazzjakom. Mhux kredibbli. Jiena nirringrazzjakom nawguralkom illi għandi f'moħħi li jkolli ċans niltaqa' magħkom ukoll fil-ġimgħat fix-xhur li ġejjin. Jason Azzopardi li se joħroġ fuq l-erba u l-disa distret u Jonathan Attart li se joħroġ fuq l-erba u t-tnax il-distret. Ta' dil-kedda kont se ngħidilkom tivvutaw lhom x'imejja nħallu ilhom. Andrew Azzopardi on 103 Malta's Heart.